Il-proposti ta' qabel il-budget tal-Oppożizzjoni jipprovdu stabbiltà. Stqarrija ċara mill-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija. Waqt laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali mal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, il-President tal-Kamra David Xwiereb qal li l-pubblikazzjoni tal-proposti għal budget mill-Oppożizzjoni huwa prova ċara kemm importanti id-dialogu soċjali. Aħna komplementajna il-Partit Nazzjonalista għal fatt li mill-oppożizzjoni qegħdin jagħmlu suġġerimenti fuq kif għandu jkun il-budget u x'għandna nħarsu għall bżonni tal-pajjiż moving forward. Waqt il-laqa, il-Kamra tal-Kummerċ notat b'sodisfazzjon kif hemm bosta similaritajiet bejn id-dokument ta' qabel il-budget li ħejjiet l-istess Kamra u dak tal-Oppożizzjoni. Dan jawgura tajjeb għaliex jagħti idea ċara tal-pjan ekonomiku ta' gvern alternattiv. Ħadna piċur ukoll ninnutaw li fuq numru ta' konsiderevoli ta' suġġerimenti hemm allineament bejn ħsibijiet mal-ħsibijiet tal-Kamra tal-Kummerċ. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ qal li s-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna jeħtieġ li jiġi mħares u msaħħa sabiex ikun hawn tkabbir sostenibbli. Saħaq li l-proposti tal-Kamra tal-Kummerċ għall budget jiffokaw fuq 6 oqsma prinċipali li huma kruċjali għall-ekonomija ta' pajjiżna. Dawn huma żieda fil-labor cost, metodi alternattivi għat trasport, ir-riforma tal-kera, l-industrija tas-servizzi finanzjarji, il-kwalità fl-industrija tal-kostruzzjoni u r-riċerka, l-iżvilupp u l-innovazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-ekonomija għandha tikber b'mod li teleb kull sfida u mhux toħloq vittmi ta' suċċess. Adrian Delija spjega li l-modell ekonomiku tal-gvern li kabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni bla pjan qed iwassal għal bosta diffikultajiet inkluż fil-pagi, it-trasport, l-infrastruttura u l-ambjent. Għal din il-laqgħa, l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Finanzi Mario De Marco, il-kelliema tal-Oppożizzjoni dwar l-Ekonomija, Servizzi Finanzjarji u l-Innovazzjoni Kristi De Bono, il-President tal-Forum Professjonisti Partit Nazzjonalista Graham Bencini u l-President tal-Fera tal-Intrapriżi Żgħar u Medji tal-Partit Nazzjonalista Andre Grek. Min-naħa tiegħu il-Perit David Xwiereb kien akkumpanjat mill-Bord tad-Diretturi tal-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija.